Benjamin Filipovic, Svediż ta' 31 sena u Mahmoud Sakr, Olandiż ta' 27 sena, wieġbu mhux għall-akkużi miġjuba kontrihom meta tresqu l-qorti mixlija bil-kultivazzjoni tal-kannabis u possess ta' droga f'ċirkostanzi li jindikaw traffikar. Il-każ jirriżulta minn investigazzjoni konġunta bejn il-Pulizija tad-Distretti tan-Naxxar u Birkirkara flimkien mal-iskwadra ta' kontra droga wara informazzjoni li kienet qed issir kultivazzjoni tal-kannabis għal skopijiet kummerċjali f'residenza fin-Naxxar. Waqt tfittxija fil-post, il-Pulizija legatament sabet madwar 60 pjanta tal-kannabis, numru ferm ola mill-limitu permess mill-liġi għall-użu personali. Ġew elevati wkoll madwar 800 gramma fjuri tal-kannabis imqasma f'diversi sexits żgħar. Meta sar ir-rejd, l-ebda wieħed miż-żewġ suspettati ma kien preżenti fir-residenza. Il-Pulizija kisbet mandati ta' arrest u bdiet tfittxija għall-irġiel. Huma ġew arrestati nhar it-tnejn. Filipovic instab fin-Naxxar filwaqt li Sakr ġie arrestat fil-post tax-xogħol tiegħu fil-Gżira. Tfittxija oħra fir-residenza tagħhom fil-Qawra waslet għas-sejba ta' mwiesen diġitali u madwar 60 gramma oħra ta' kannabis. Il-qorti semet li wara l-arrest tiegħu Sakr tasqallija lill-Pulizija fejn ammetta li kien jaqta' u jipprepara l-kannabis u li kien involut f'każijiet okkażjonali ta' traffikar u allegatament qal lill-investigaturi li kien juża s-servizz tal-Couriers tal-Bolt biex iwassal il-pakketti ta' droga lill-klijenti. Fl-istqarrija tiegħu semma wkoll persuna oħra li għadha suġġett ta' investigazzjonijiet separati. Min-naħa tiegħu Filipovic għażel li ma jagħtix stqarrija u eżerċita dritt tiegħu li jibqa' sieket. Il-qorti laqgħet ukoll talba li friżar tal-assi taż-żewġ akkużati. Matul is-seduta, id-difiża ta' Sakr talbet tal-ħelsien mill-arrest u argumentat li għandu rekord kriminali nadif, indirizz stabbli u impjieg regolari bħala team leader ma' kumpanija stabbilita tal-iGaming. Madankollu l-prosekuzzjoni opponit it-talba u sostniet li l-investigazzjonijiet għadhom fi stadju bikri, partikolarment fid-dawl tal-involviment ta' persuna oħra imsemmija fl-istqarrija tal-akkużat. Il-Maġistrat Nadine Santlija ċaħdet it-talba l-ħelsien mill-arrest u ordnat li ż-żewġ irġiel jibqgħu taħt arrest preventiv.